Kien hemm reazzjonijiet pożittivi minn imsieħba soċjali Awċin għall-aħbar li s-servizz tal-Fast Ferry bejn il-Port il-Kbir u l-Imġara Għawdex se jżomm l-iskeda eżistenti tas-sajf matul is-sena kollha li jfisser żieda fil-frekwenza. Dan wara li l-Gvern iddeċida li jinvesti €1,300,000 biex l-iskeda l-vjaġġi tkun fissa u ma tinbidilx minn perjodu għal ieħor. Din l-aħbar ġabet reazzjonijiet pożittivi tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu il-GTA u l-Kamra tan-Negozju f'Għawdex. Fi-stqarrija il-GTA qalet li din id-deċiżjoni se ttejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u fakret li mill-bidu għas-servizz li senilu in-numru dawk li jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer żdied sew. Ingħad li dan l-investiment mill-Gvern se jkompli jwassal għal aspirazzjonijiet soċjali u ekonomiċi tal-Gżira Awċija u enfasizzat li tali titjib fis-servizz li jaqsam il-fliegu f'inqas minn 3 kwarti se jkun ta' benefiċċju biex tkompli tinelep l-istaġjonalità fis-settur turistiku. Minħa tagħha il-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex li wkoll laqgħet b'mod pożittiv it-titjib fis-servizz qalet li l-bidla li se twassal għal servizz skedat matul is-sena kollha, speċjalment f'perjodu fejn dan ikun l-aktar meħtieġ għall-Awċin. Qalet li temmen li l-bidla se twassal ukoll biex is-servizz jintuża aktar ta' spiss hekk kif il-konsistenza fil-frekwenza se ġġiegħel lin-nies ikollhom aktar fiduċja fis-servizz u min għadu ma bedix jużah jibda jagħmel dan fi żmien li ġej.